Jiena nħossni sodisfatta ħafna li wara qisu sentejn li bdejna din l-inizjattiva. Issa qed immorru għal livell ieħor tagħha, ġifru qed niftħu ħafna aktar il-kollaborazzjoni. Aħna nemmnu ħafna bil-kollaborazzjoni fejn nġibu stakeholders flimkien biex flimkien nilħu l-oġġettiv. U l-oġġettiv propju ta' this supported jew l-Employment Initiative hija li aħna nindirizzaw ruħna lejn dawk iż-żgħażagħ li b'xi mod jew ieħor jew ħarġu mis-sistema imma li ġejjin minn background żvantaġġjat jew inkella ġejjin minn kuntest vulnerabbli jew inkella anke persuni b'diżabilità. Rajna li il-President's Trust ma taqbadx kwalinkwe proġett imma l-President's Trust dejjem l-ewwel tevalwa x'inhuma l-gaps u nitlu propju f'dawk il-gaps u naħseb this Employment Initiative fil-fatt qabdet gap ta' dawn iż-żgħażagħ li minn dak li diġà għaddejna minnu naraw li kellna ammont ta' suċċess u forsi l-iktar xi ħaġa effettiva hi kultant nieħdu forsi for granted ċertu tip ta' kważi ngħidulu training, coaching, bħal pereżempju il-parti tal-kollaborazzjoni tagħna mal-Malta Association of Supported Employment jieħdu f'idejhom il-life skills, l-attitudni, il-behavior tal-persuna, id-dera tal-persuna. U dika hija parti minnha. Mbagħad hemm il-biċċa l-oħra l-President's Trust tipprovdi l-mentoring li hija xi ħaġa importanti ħafna. Għandna żgħażagħ li jkunu ġejjin minn dan it-tip ta' background li mhux sempliċement trid tikcoachjhom biex il-behavior tagħhom, l-attitudni tagħhom, il-mod kif jidhru, il-mod ta' kif iġibu ruhom tkun adatta u dinjituża, imma mbagħad u tiftilhom il-bieb biex tiffaċilita job opportunity, imma wkoll ikollhom bżonn l-għajnuna biex jibqgħu fl-impjieg. U hawnhekk allura nidħlu il-President's Trust b'dal-mentoring system li għandna. Jiena rrid nirringrazzja lill-volontira kollha li b'xi mod jew ieħor għamlu din l-inizjattiva suċċess matul das-sentejn, inħarsu l-qudiem għaliex issa bil-kollaborazzjoni mal-Malta Employers Association permezz tal-President tagħhom, nirringrazzjak Doris li mhux biss fimt mill-ewwel imma anke il-kollegi tiegħek fehmu u qiegħda magħna llum, żgur li se nkomplu nkabru l-opportunità, imma bla dubju ta' xejn ukoll bis-saħħa ta' Mike Evans se nkunu nistgħu nkomplu nispeċjalizzaw għaliex bil-expertise tiegħu, bil-technical assistance li se jkun qed jagħtina regolarment allura ħana żgur nkunu nistgħu nkomplu nirfinaw u ntejbu il-mod ta' kif nagħmlu. Nirringrazzja lil kulħadd, nirringrazzja l-stakeholders kollha tagħna u nħarsu l-qudiem biex dil-kollaborazzjoni nkomplu nkabruha, nkomplu saħħuha fl-aħjar interess ta' żgħażagħ li ġejjin minn dan il-kuntesti.